Il-medja ta' stennija fl-emerġenza tal-isptar Mater Dei hija ta' 5 sigħat u nofs, jiddependi skont il-każ xi jkun hemm min idum aktar u hemm min idum inqas. Din hija d-dikjarazzjoni li kien għamel il-Ministru Ġotjan Abela fil-jiem illi għaddew ma' diskussjoni ma' Shadow Minister Adrian Delija fejn insista li din hi il-medja ta' stennija reali wara illi wieħed jiġi investat mill-istaff mediku tal-emerġenza u jaraw il-każ x'inhu. Il-ħin ta' stennija li wieħed biex ikun sorted mill-emerġenza tul dal-ħar snin ma nbidilx. Ġifieri qed nitkellmu fuq average, dejjem fuq averages ħan nitkellmu għax hemm min idum ftit u hemm min idum ħafna. Imbagħad aħna nieħdu mhux vera u min idum 9 sigħat, 11 sigħat. Hekk qed ngħid, hemm min idum ftit u hemm min idum ħafna. Dan il-ħin baqa' l-istess, ġifieri qed nitkellmu fuq 5 sigħat u nofs on average. In-nies ilhom xhur sħaħ jinsistu illi s-sitwazzjoni fl-isptar Mater Dei waħda serja ħafna b'numru ta' pazjenti jistennew sigħat twal fil-waqt li l-ħaddiema jinsabu taħt pressjoni b'ħidma sfiqa u kontinwa ħidma imprezzabbli għal ġid tal-familja Maltin Wawċin. Madankollu, sfortunatament, l-esperti fl-aħħar jimsaħħu li minkejja din il-ħidma is-sistema tinsab f'xifer kollas kawża ta' nuqqas ta' viżjoni fl-aħħar snin minn min qiegħed imexxi lil pajjiżna. Il-każ traġiku tal-aħħar jiem ta' raġel li tilef ħajtu fis-sala tal-emerġenza tal-isptar Mater Dei qajjem diversi domandi dwar għalliema raġuni huwa ma ntbaġġ b'ambulanza miċ-ċentru tas-saħħa tal-Furjana u għalliema raġuni minkejja sintomi ta' attakk tal-qalb ħalla jistenna domandi li l-poplu qed jistenna li jwiġbuhom iż-żewġ inkjesti li nfetħu. Intant, il-midja tal-Labor għad-differenza ta' kmamar ta' aħbarijiet oħrajn li kkonfermaw illi r-raġel ma tgħix l-istar b'ambulanza wara ħin twil fil-Poliklinik tal-Furjana qed irrapporta illi ir-raġel kien investat mill-istaff mediku 17-il minuta wara li kien wasal. Waqt illi l-mexxej tal-Labor, Roberta Bela, u l-Ministru Ġotjan Abela qed jisqu illi ma jridux idawru dan il-każ f'ballun politiku, il-midja tal-Labor iddeċidiet li tiżvela r-riżultati tal-awtopsja fejn allegaw illi r-raġel ma mietx b'attakk tal-qalb imma minħabba demm jew likwidu illi trabba madwar il-qalb. U saħħu li r-raġel kien ilu jsofri minn marda f'qalbu. Il-midja laburista qalet illi r-raġel irreġistra fl-emerġenza fit-8 ta' filgħaxija u sfortunatament wara illi kien investat mill-istaff mediku ħassu ħażin fl-10 u 22 minuta. Dettalji magħrufa mill-midja ta' Abela. Dettalji li diversi persuni fuq il-midja soċjali kommentaw kif ma jneħħux mill-fatt illi dan ir-raġel sfortunatament ġralu fis-sala ta' stennija għal daqstant diversi kienu dawk li staqsow x'wassal biex minkejja li ġie infistat inizjalment xorta waħda bħalla hemm jistenna.